Insellimlek, f'din l-intervista ħansaqsik ftit dwar il-ħajja tiegħek. Nibda biex ngħidlek li bħala awtur inti kont toġobni ħafna. Fil-fatt ħabbibni mal-kodba ta' tfal. Is-sensiela ta' kodba ta' Pietru Pitravu fil-fatt kienet waħda favorita tiegħi fit-tfuliti. Nibda bl-ewwel mistoqsija tiegħi. Meta u fejn twilit? Jiena twilit bil-Kara fl-1944. Ilu ftit mhux ħażin issa xejn. Meta u fejn ħadd l-edukazzjoni sekondarja tiegħek? L-edukazzjoni sekondarja ħatta il-liċeo. Dak iż-żmien kien hemm liċeo wieħed il-Ħamrun. Dħalt hemmhekk fl-1957. F'liema kulleġġ u meta ħadd l-edukazzjoni terzjarja? Imbagħad l-edukazzjoni terzjarja ħadta fil-kulleġġ tal-Allima, msemmija għal San Mikil. Dħalt hemmhekk fl-1963 u bqajt hemmhekk sal-65. Wara l-kulleġġ bdejt il-professjoni tiegħek tal-lim. Meta kien dan? Kien propju meta ħriġt mill-kulleġġ. Fl-1965. Bdejt mill-ewwel tajjeb. F'liema skejjel kont tgħallem? Qabel ma dħalt il-kulleġġ kont nagħlem il-Gżira. Dejjem primarja għallimt jiena sewwa. Imbagħad meta ħriġt mill-kulleġġ għamilt sena l-Birgu. Imbagħad mort bil-Kara fejn twelidtu għext, insomma għadni ngħix. Hemmhekk domt 18-il sena. Imbagħad minn hemmhekk mort Santa Venera, għamilt 11-il sena oħra, dejjem primarja kif qed ngħidu. U wara mbagħad il-ħadd assistant head. Meta kien dan? Il-ħadd din il-kariga meta kien għadni nagħlem l-iskola ta' Santa Venera. Imbagħad mort San Ġwan. Is-sena kienet 1995. Kull bidu fih it-tmiem tiegħu. Meta rtirajt mill-professjoni tiegħek? Irtirajt 10 snin wara jiġi fl-2005. Bdejt tikteb meta kont għadek fit-tfulitek jew bħala adult? Le, fit-tfulitek ktibt xi ħaġa wkoll l-aktar xi poeżiji, imma insomma daw wieħed ikkedulhom taqbiliet mill-poeżiji. Imma qisu kien hemm dik il-ħajra l-kitba, mbagħad naturalment jiena u nikber kompli tiżviluppa. Kieku kellek terġa' titwieled, x'tixtieq li terġa' ssir? Naħseb insir dak li sirt f'din l-ewwel twelid tiegħi. Kont kuntent kif jinsew bħala għalliem, u sew bħala kittieb, u sew bħala edukatur mod ġenerali, anke katekist. X'jispirak biex tikteb? Ħafna affarijiet, tisma' xi ħaġa, taqra aħbar, tara oġġett kultantek forsi ħadd ieħor ma jagħtix każ, imma min ikun bħalnek iħobb il-kitba anke oġġett kapaċi jispirah. U ġieli mbagħad tkun qed tagħmel xi sensiela u jkollok tiġri inti wara l-ispirazzjoni biex ngħidlek mhux tiġi waħedha. Pereżempju qed tagħmel sensiela fis-satar. Meta jkun imiss li joħroġ il-ħarġa li jkun imiss u tkun għadek ma ktibx l-istorja, l-edituri xempillek, lek isma' għadek ma battilix l-istorja u tiġri wara il-ħsieb inti. Li ħafna drabi jkun daqsxejn ibes, infisser li għadek ma ktibtisni għalli ma ġetekx ispirazzjoni. Imma ma trid tara kif tagħmel ġiba x'inkella sensiela jkollha tiegħu. Meta tikteb inti żżomm udjenza partikolari f'moħħok u liema udjenza toqtok l-aktar biex tikteb għaliha? L-iktar li ktib ta' tfal. Jekk inqabbel in-numru ta' kodba li ktib tal-kbar u għat-tfal, ħafna iktar għat-tfal milli għall-kbar. U meta għandna fil-qed nikteb għat-tfal nżomm dik l-udjenza x'anke il-Malti li tuża irrid ikun adattata għalihom, jekk tuża Malti tqil bi kwantità kbira ta' idjomi li ma jifhmuhomx, ma tasalx u hekk. Anke l-lingwaġġ tat-tfal. Forsi għandi l-vantaġġ li kont għallim u allura kont nagħmilha ħafna ma' tfal u katekist fil-għaxija wkoll il-musew niltaqa' magħhom ukoll. Irrid noqgħod attent issa li m'għadniex inkun magħhom l-iskola li ma ninqatax tant li ma nibqax naf il-lingwaġġ tagħhom. F'liema sena ktibt l-ewwel ktieb? L-ewwel ktieb kien wieħed għall-kbar għamilnieh bejn 5. Kien wieħed ta' poeżiji fl-1973. Imma mbagħad l-ewwel wieħed għat-tfal kien ta' Pietru Pitravu, il-bawxati ta' Pietru Pitravu. Fl-1976 jidhirli kien. Liema kien l-aħħar ktieb li ktieb? Tis-sena ħareġ sewwa jismu L-istejjer ta' Nanna Vanna. Dan huwa ktieb għat-tfal, tfal bejn 5 u 10 snin, għat-tfal iż-żgħar, mhux għal tas-sekondarja ġifieri.
Naffi żgur li ġieli rbaħt xi premijiet f'konkorsi letterarji. Meta u x'kienu dawn? Kif wieħed jista' jaħseb spiss nitlu għal-konkorsi għaliex il-konkorsi jurik fejn qiegħed u x'hekk. Bil-poeżija irbaħt diversi konkorsi u wieħed minnhom li għalija nqisu prestiġjuż mhux ħażin huwa l-Premju Città di Valletta. l-1986. U imbagħad hemm il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Irbaħtu darba fl-2006 u darba fl-2012. Nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina din l-intervista u nittama li tibqa' tikteb aktar kodba għat-tfal biex dejjem tħajjar għar-Rejja ġodda. Grazzi.